ejjew nitolbu biex anke fuq l-eżempju ta' San Raymond Penjafor. Is-sagrament tal-qrar din hija xi ħaġa li jħobb jirrepetiha l-Papa Franġisku ma jkunx il-kamra fejn jiena niġi torturat, mhuwiex tortura li tqer, imma esperjenza li inti tiltaqa' ma' Ġesu li ħenn għalik u jgħadlek. U din ovvjament se ssir permezz tas-saċerdoti li huma l-konfessuri tagħna. Ħan nitolbu li fil-konfessuri tagħna nsibu l-ispirtu ta' Ġesu, spirtu ta' ħlewwa, spirtu ta' ħniena, spirtu ta' verità, imma fuq kollox spirtu ta' paternità spiritwali. Ħafna drabi forsi l-kelma li jgħid konfessur għalina tkun isa laxka żejjed. Il-Papa Franġisku kien jaf konfessur Buenos Aires, l-Arġentina minn fejn ġie, li darba għallu jiena qed ninkwieta li se nitlef ruħi għax kont ħanin wisq ma' min ġie errandi. U l-isqof serraħlu rasu għallu tinkwetax. Inti għamilt dak li kien jagħmel Ġesu. U l-Papa jħobb isemmih il-dan is-saċerdot għaliex anke lilu għalmu li jekk irid ikollok il-qalb ta' Ġesu, irid ikollok qalb ta' modrija kbira.